Essere o dover essere il dubbio amletico. Su Saliba, ci numero aspettative ti ha caldin le lezioni. Para numero ta voti, ne preferi ma namelx la suggeriment kem jistaw għax il-vot jiena kull mandi wieħed bħal kwalin kwa bniedem jew ġifieri jekk nista' nivvota jiena għal kaxxa tiegħi, però il-limit huwa minn 0 sa 21,405 daqshekk hemm votanti fid-distrett. Ir-range hija dik, jiena nissuġġer ħadd li ma jilab imħatri kemm se nġibu ma nġib għax il-gambling huwa kontra l-prinċipju tiegħi. Bħala ideoloġija intom, fejn poġġorhom konfusma minn naf fiċ-ċentru, fix-xelluk, fil-lamin. Naħseb bħala ideoloġija mpoġġuha biss fuq il-gżira t'Għawdex. U dik xifi fuq il-ċentru fuq il-lamija fuq xellu? Ma naħsibx li Għawdex għandu jkollu xellug jew lemin. Imma jekk ikolkom tmexxija tal-ekonomija tagħkom f'idejkom. Issa l-ekonomija ħadd mexxuha, jekk ħadd mexxuha, jekk ħadd mexxuha b'ideoloġija tax-xellug, jew tal-lemin, jew tal-ċentru. Dak inti qed tgħidu, aħna mmexxu l-ekonomija għall-aħjar li naħsbu li huwa l-aħjar. Ara xaw qoddimna, ara xaw warajna, ħarsu naqra lihom, dawk li qegħdin warajna, najtla titlal fuq, bil-korruzzjoni titlal fuq, korruzzjoni tkun fejn tkun, taħt is-sodod, ġal-gwarda robbi, kull rokna l-hekk fil-pajjiż, ħankomplu. Malta, Għawdex, u Kamuna. Sinu l-program tijak? Il-program tijak ju ma tijak, lek mit-tera paga t-nietla t-insijata, jahdmu ħan t-insela pensjoni mit-tera bonus. U l-fus minn fessa ġibum? Tijak lek tal-ja farroċi sporti mit-tera kazan tal-koka t-sebbin naftar marzo bin nota tal-buġa bonin kita t-sokkor, avokati per jitun u tal-mħazim għazim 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 għazim